dawk li tkun magħhom l-iktar huma l-aktar nies li ħajinfluwenzawk. Din kunu nafuhom minn kunu tfal żgħar. Mill-ewwel isu l-ġenituri jgħidulek ħattet ma' min tagħmilha tax, għajdlu ma' min tagħmilha u ngħidlek x'int. U iva, hemm ċertu affarijiet li jgħidulna meta nkunu żgħar u assolutament niskopru l-qoddim mhumiex vera bħal famuż Father Christmas, imma jkun hemm affarijiet bħal dawn li jibqgħu jgħoddu għalina għal meta nikbru. U da mhux bil-forsi li inti tkun imdawwar b'dawk in-nies li forsi mhumiex tal-aħjar influenza li kien manka lil min tisma'. Mela jekk inti kull meta tixel it-television, jew kull meta tixel ir-radio, tisma' dak negattiv għaġeb. U li ieħor jikkritika hekk, isu m'għandna xejn tajjeb fis-soċjetà, isu d-dinja ħażin, isu kollox wasal biex jispiċċa, inti bla ma trid, għajdli kif jista' jkun tħossok ferħana u ferħan. Jiġifieri anke lil min tisma' u anke x'tisma' dejjem għażel dak li lilek jagħtik valur. Vera fid-dinja xejn mhu perfett, inkluż Malta, imma li aħna dejjem nisimgħu il-ħażin, in-negattiv, awtomatikament mhux ħajjejnek biex inti tħossok sewwa. Mela dik number 1. Number 2, l-iktar ħamsa li tkun magħhom iwa huma l-aktar nies li terġa' ħinfluwenzawk iktar normalment mill-medja. Sabu. Allura, jekk inti pereżempju tixtieq li titlef ix-xaħam, tixtieq li tittonja, impossibbli illi tibqa' tkun dejjem l-aktar ma' nies illi daw jiġu jitnelħu bil-Malti mill-figura tagħhom u minn saħħithom. Għax inti bla ma trid, birds of a feather flock together jgħidu, bla ma trid inti tħossok kważi obbligata illi tkompli magħhom. Jew hekk, jew inkella tħossok tant skomda li jkollok tidroppja. U dik hija l-akbar pjaċir li tista' tagħmel lilek innifsek. Jekk minn dan il-video inti, ħanitlobkom li ndawru daqsxejn slide. Jekk inti minn dan il-video, loser waħda minn ħajtek, persuna waħda, illi forsi li minkejja inti tħossok li għandek x'titlef, jew li għandek x'titton tgħidlek, x'trid tonqos, x'trid tinbidel mhux tajba qiegħda. Forsi sforzi il-panik li jkollha minn ġewwa illi inti beħsibek tidher aħjar milli inti illum. Tajjeb, jekk illum tista' tiddroppja persuna waħda bħal dik minn ħajtek, minn dan il-video ħadd ħafna. U jekk fl-istess ħin, jekk inti tista' iżżid imqar fiċ-ċirku tiegħek bniedma jew bniedem wieħed li tixtieq tkun bħala f'xi ħaġa f'ħafna affarijiet. Jien naf persuna li forsi iddejqek pereżempju minħabba l-kulur politiku tagħha pereżempju, imma tammira għax di vera persuna fuq ruħha, vera persuna tħobb tiċċajta, vera persuna li tħossib b'saħħitha. Iddawwar aktar ma dak it-tip ta' nies. U bla ma trid ħatara kif il-pożittività tagħhom, kif l-affarijiet li huma jagħmlu ħajdew jinfluwenzaw lilek ukoll. Però ħana ngħidilkom, għajd ma min tagħmilha u ngħidlek x'int. Fidejk.